Fl-aħħar 24 siegħa feġġew 3 każijiet ġodda ta' persuni infettati bil-coronavirus f'pajjiżna minn fost 292 test biex issa total ta' każijiet f'Malta tela għal 110. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika il-Professur Charmaine Gauci saħqet li n-numru żgħir ta' każijiet ġodda ma jfissirx li s-sitwazzjoni qalbet għall-aħjar u appellat biex kulħadd jibqa' jsegwi l-pariri tal-awtoritajiet tas-saħħa. Din hija sitwazzjoni li m'għandniex nieħdu li jisma' issa s-sitwazzjoni li niżlin il-każijiet. Huwa l-bot minn dawn huma ġranet fil-bidu ħafna tas-sitwazzjoni tagħna u bħalma rajtu anke l-ġimgħa l-oħra ma kienx l-ewwel darba li kellna ftit każijiet u mbagħad il-ġurnata ta' wara kellna diversi każijiet oħra. It-tliet każijiet ġodda huma kollha impurtati. L-ewwel każ huwa ta' tfajla Maltija ta' 20 sena li tgħix Londra u ġiet Malta fit-18 ta' Marzu. Każ ieħor huwa ta' tfajla oħra Maltija ta' 20 sena li kienet Londra bejn l-4 u d-9 ta' Marzu. Hija studenta universitarja li kienet imsifra ma' grupp ta' studenti oħra li fih kien hemm xi ħadd li riżulta fil-pożittiv ukoll fl-aħħar sigħat. Hija marret lecture l-Università fl-10 ta' Marzu, ġurnata qabel bdiet bis-sintomi u bħalissa jiġu identifikati u infurmati studenti li seta' kellhom kuntatt magħha. It-tielet każ huwa Amerikan ta' 49 sena li jgħix Malta u li kien l-Awstrija bejn il-11 u l-14 ta' Marzu. Huwa beda bis-sintomi 4 ijiem wara li ġie lura u bda regoli tal-kwarantina. Il-pazjenti kollha jinsabu fi stat tajjeb ta' saħħa. Dwar l-anzjan ta' 61 sena li jinsab fit-taqsima tal-kura intensiva fl-isptar Mater Dei, il-Professur Gauci qalet li s-sitwazzjoni tiegħu għadha instabbli, iżda qed jiġi segwit mill-qrib u qed jingħata trattament meħtieġ. Dwar li testjar f'pajjiżna l-Professur Gauci rimarkat illi Malta hija fost il-pajjiżi li l-aktar qed jagħmlu testijiet fl-Ewropa. Aħna mill-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea qegħdin it-tielet tielet pajjiż li qegħdin nagħmlu l-iktar testing per capita tal-persuna. Dan huwa sinjal tajjeb ħafna, hija strateġija li aħna ħadna għaliex rridu naqbdu l-każijiet kollha pożittivi biex niżolawhom, nagħmlu contact tracing u nagħmlu l-kwarantina. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika qalet li għalkemm jinsabu fi stat tajjeb ta' saħħa ħadd iktar minn dawk li riżultaw fil-pożittiv għal COVID-19 ma ttestjaw darbtejn fin-negattiv għat-test u għaldaqstant għadhom biss 2 dawk li fiqu kompletament mill-virus. Reġgħet tennit l-appell biex il-kuntatt man-nies ma jsirx u ħadd ma joħroġ mid-dar bla bżonn. Għadna bidu, il-kerv għadha tila l fuq, allura rridu nibqgħu nżommu mal-mezzi ta' iżolazzjoni kemm nistgħu, ma nkunux kuntatt ma' ħaddieħor, speċjalment nżommu biss mal-familja tagħna, min fuq ix-xogħol jista' jagħmel it-telework appell għall-employers biex nibatu n-nies id-dar jaħdmu mid-dar fejn jistgħu, u ma noħorġux għal xejn b'xejn imma biss noħorġu għal dawk l-affarijiet li huma essenzjali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.